L-eks kandidat nazzjonalista l-elezzjoni ġenerali u l-minority leader fil-Kunsill Lokali tal-Gżira Wayne Hewitt qal ċaru tont li l-kap nazzjonalista Adrian Delija instiga l-mibeda lejn Daphne Caruana Galizia. F'intervent dirett fuq il-programm Pjazza, Hewitt ma qatx jomoda u saħaq li Delija wkoll għandu jerfa' responsabilità wara qtil brutali ta' Caruana Galizia. Naħseb kulħadd ra il-video ta' Adrian Delija fejn jiena li hija iktar mod aggressiv qed jiddemonizza lil Daphne Caruana Galizia mal-partitari tiegħu fejn għajtilha biċċa blogger u jiena ġifieri nemmen illi il-mod anke kif inqal qed jinstiga l-mibeda lejha kien persuna. Fuq il-programm Pjazza, Hewitt irrefera l-messaġġi ta' insulti u teddid li nies qrib Delija għamlu fil-konfront ta' Daphne Caruana Galizia. Spjega kif tul il-kampanja qalila għal kap nazzjonalista huwa kienet jappoġġja kandidat ieħor. Fl-isfond ta' dan kollu huwa saħaq li fl-aħħar jiem daq ftit mill-insulti li għaddew ta' Delija lil Caruana Galizia. Il-ħdura tal-insulti hija inkredibbli u jiena naf jiġifieri għax jiena ovvjament forsi kif tafu kont qed nissapportja kandidat ieħor għal u l-insulti oxxeni li rajt fuq live dawn l-aħħar 4 xhur minn lista Delija qatt ma qlajthom ħajti